Infetaħ ċentru għal ħarsin ta' tfal ta' impjegati fl-Uffiċċju għal Reġistru Malti għal kumpaniji l-MBR. Dan ġie inawgurat il-ġimgħa mill-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri. Is-servizz huwa l-ewwel tat-tip tiegħu offrut f'aġenzija governattiva. Is-servizz ta' trasport għat-tfal lejn dan iċ-ċentru se jiġi provdut ukoll f'każ ta' bżonn jekk il-ġenituri jkunu jixtiequ. Il-professjonisti huma mħarġa wkoll biex wara l-ħin tal-iskola jagħmlu xogħol tad-dar mat-tfal. Il-kap eżekuttiv tal-Uffiċċju tar-Reġistru għall-Kumpaniji Joe Farrugia spjega li dan kollu jħalli effett tajjeb anki fuq il-produttività tal-impjegati. Bekk in-nies tagħna nħaddiema ġenituri kemm nisa u kemm irġiel ikunu jistgħu joffru iktar ħin għalina bħala MBR allura hawnhekk se tikber iktar l-effiċjenza u nipproċessaw iktar dokumentazzjoni malajr u allura wieħed inaqqas dak l-istress li wieħed għandu bżonn u jkun jista' jsib iktar bilanċ bejn il-ħajja tad-dar u l-ħajja ta' fuq ix-xogħol. Kif qed taraw hekk minni aħna huwa waħdet mill-state of the art u aħna bħala role model qed nkunu użati għal intajiet oħra. Il-Ministru Xkembri qal li servizzi bħal dawn fuq il-post tax-xogħol huma normalment assoċjati mas-settur privat jew kumpaniji kbar, iżda dawk offruti mill-MBR se jkunu teżempju għaċ-ċivil kollu. U fil-fatt iddeskriva l-loti tas-servizzi bħala ħolma imwettqa. Jiena din tal-lum hija ħolma imwettqa u jista' jkun il-pass ta' ħafna proġetti li jkunu simili. 3 snin ilu konna bdejna dal proġett li mhux biss konna one-stop shop għal kumpaniji sabiex inġibuhom lejn pajjiżna jinvestu jirreġistraw, imma li nagħtu l-aqwa kondizzjoni ta' xogħol il-ħaddiema tagħna, il-ħaddiema taċ-ċivili jkunu qegħdin jaħdmu hawnhekk.